nin ġabru in sara bl-akbar ferħu ħeġġa amoru imoru sa Betlehem. Emmi ben Allah farna rawhim wiled nien ixteħtu fl-ard bil-qima nien ixteħtu fl-ard bil-qima nien ixteħtu fl-ard bil-qima nadura. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Idin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Toni u Marija ta' Bone. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqa mal-Mulej Ġesu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, ibnek is-Salvatur tagħna ġie fostna mis-sema bħala dawl ġdejt biex jiddej fid-dinja. Għamel li huwa jammar fina u dejjem iġeddidna u li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Uliedi, tħallux minn għarraq bikom. Min jagħmel ġustizzja u ġust fih innifsu, bħalma Kristu u ġust. Iżda min jagħmel id-dnub ġej mix-xitan, għax ix-xitan dineb sa mill-bidu. Kien għalhekk li der l-iben ta' Alla biex joħod kull ma għamel ix-xitan. Kull min hu mwieled minn Alla ma jagħmilx dnub, għax iż-żera ta' Alla tibqa' fih. Ma jistax jidneb għax hu mwieled minn Alla. B'dan jidhru min huma uliet Alla u min huma uliet ix-xitan. Għax min ma jagħmilx il-ġustizzja mhuwiex minn Alla, anqas minn ma jħobbx lil ħuħ. Il-kelma tal-Mulej. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil-Mulej għanja ġdida, għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu, id-driħ imqaddes tiegħu flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Ħajrijiet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull min jammar fiha. Ħajċarċfu xmajjar idejhom, il-muntanji flimkien jgħidu bil-ferħ, flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Quddiem il-Mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Inqumu bil-wifqa u nkantaw Alleluja. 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 Alla fl-modi kellem lil missirijietna f'ħafna drabi u f'ħafna manieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien u kellimna permezz ta' Ibnu. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan.
F'dak iż-żmien Ġwanni reġa' kien hemm ma' 2 mid-dixxiepli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għaddej minn hemm u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla. Iż-żewġ dixxiepli semgħuh jgħid dan u marru wara Ġesu. Ġesu dar u rawhom mexjin warajh u qalilhom: Xi tridu? Iżda huma staqsewh: Fejn toqgħod Rabbi, li tfisser Mgħallem? U weġibhom: Ejjew u taraw. U marru miegħu u raw fejn kien joqgħod u dakinhar baqgħu miegħu. Kien ħabta tal-10 sija. Wieħed mit-2 li semgħu x'kien qal Ġwanni u marru wara Ġesu kien Indrij, hu Xmon Pietru. L-ewwel ma għamel mar isib lil ħuh Xmon u qallu: Sibna il-Messija li tfisser Kristu. U ħadu għand Ġesu. Ġesu ħares lejh u qallu: Inti Xmon bin Ġwanni, inti tissejjaħ Kefa jew Pietru. Il-kelma tal-mulej. F'din is-silta għandna nistgħu ngħidu żewġ punti tas-sew sbieħ li tajjeb nirriflettu fuqhom għaliex ma ninsewx li l-kelma ta' Alla kif dejjem nirrepeti u ma nieqafx nirrepeti mhijiex storja imma hija l-kelma ta' Alla għalija llum. L-ewwel punt li nixtieq li nirriflettu fuqu huwa proprju dak li jagħmel Ġwanni l-Battista kif ukoll l-Indrij. Ġwanni l-Battista meta jilmaħ il-Ġesu għaddej u anke dan il-verb Ġesu għaddej. Ġesu jgħaddi dejjem fil-ħajja ta' kull bniedem. Imma rridu nintabħu bih jew aħjar irridu wkoll ngħinu lil xulxejn biex narfuh. Kif għamel Ġwanni l-Battista, araw il-ħaruf ta' Alla, indikaħ. Ġwanni l-Battista ma żamx id-dixxiepli li kellu miegħu. Ħafna drabi jekk tirriflettu ftit anke fl-għaqdiet tagħna, kulħadd irid qisu ikabbar in-numru ta' kemm għandu segwaċi, ta' kemm għandu nies miegħu. Ġwanni l-Battista hekk kif jara il-Ġesu jaqbad il-dawn id-dixxiepli tiegħu u jgħidilhom: Issa mhux jien, issa hu wasal, morru warajh, araw il-ħaruf ta' Alla. U l-istess jagħmel Indrij. Indrij li kien wieħed minn dawk it-2 hu Pietru li marru u għadu ġurnata sħiħa ma' Ġesu. Imur lura isib il-ħoħ u jieħdu għand Ġesu. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li nitalmu aħna nieħdu lil xulxin għand Kristu. Ngħinu lil xulxin nagħmlu esperjenza ta' Kristu. U t-tieni u l-aħħar punt li nixtieq nirriflettu fuqu: biex tagħmel esperjenza ta' Kristu anqas huwa biss li jkollok min jurijulek, min forsi anke jaqbadlek idejk u iwasslu għandek, iwasslek għandu. Imma trid ukoll li int taraf twaqqaf l-arloġġ u tgħaddi il-ħin miegħu. U dakinhar għadu miegħu. Kemm hi sabiħa din il-frażi: u dakinhar għadu miegħu. Jiena u int meta qed noqgħod mal-mulej Ġesu? Qed noqgħod mal-mulej Ġesu u nfittxu x'in għandi bżonnu? X'in inqalet xi problema?
qed infittxu għax naf li jrid lil ġejt għax qed narfu bħala Messija? Jew nitolbu din il-grazzja li aħna wkoll bl-għajnuna tal-Ispirtu jkollna mumenti fil-ġurnata ta' kuljum fejn inħallu l-problemi, inħallu x-xogħol, inħallu dak kollu li għandna nagħmlu u niddedikaw ftit tal-ħin biex noqogħdu ma' Ġesu. Alla l-Missier bagħat lill-Ibnu imwieled minn Marija biex ineħħi d-dnub tagħna u jagħtina l-ħelsien. Nitolbuh u ngħidulu: salva l-ħajja tal-fqajrin tiegħek mulej. Għal membri tal-poplu tiegħek li jirċievu s-sejħa li jimxu mill-qrib wara Kristu fil-ħajja reliġjuża u fis-saċerdozju ministerjali nitolbu: salva. Alla tej li għalihom it-twelid tal-feddej ma jfisser xejn biex ikomplu u jikbru fit-tfittxija tagħhom għal verità nitolbu. Għaż-żgħażagħ tagħna ħalli jħossu s-sejħa li jimxu wara Kristu ibnek b'impenn radikali biex ikollhom il-kuraġġ iwieġbu b'ġenerożità u bħeġġa żagħżugħa tagħhom nitolbu. Għalina l-koll li nafu fejn inti tagħmmar biex narfu noqogħdu miegħek u nisimgħu il-kelma tiegħek nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija nitolbuk mulej dbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li fihom tidħol il-preżenza ta' ibnek li tfarraġ, tfejjaq u ddawwal nitolbu. Fiskiet inrisqu it-talbit tagħna. U Alla missierna ibnek ġie fid-dinja biex jaqret il-qawwa tal-ħażin. Għatina l-kuraġġ biex nimxu warajh u niftħu l-għajnejn ta' qlubna ħalli niksbu il-ħelsien billi naraw is-salvazzjoni ta' ibnek u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar is-seb tal-latana, qlubna jroddu bil-ferħ imaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdejn l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bitħassib tagħna f'dan il-misteri qaddisa bi Kristu Sjedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lill-Alla f'sura li naraw man bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha tiegħek aħna wkoll nfaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sjedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sjedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Iftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqf tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Iftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna.
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. Oreħelu tal-imħabba, il-qalb tiegħi bihek tixxabba. Ejja o Alla f'eddej tiegħi, jistrif qalbi jotmi jiej. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. Kemm jintħelu Ġesu tiegħi, kemm nixtieq inħadlek miegħi. Ħarstek ħelwa tieħdi bdija, li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. Ħallejtu Alla sema biex tgħix fost il-bnedmin. Sirt nidew wieħed minna biex tibdilni l-ħatin. Sirt nidem wieħed minna biex tibdilni l-ħatin. O bambin ċkejken ħelwa tarbija, ejja eħlisna mill-lajb tal-ħtija. O Alla taħnina
منكم تبعتي يديك من هبدا وكليفتيك منكم تبعتي يديك من هبدا وكليفتيك In mulejġien u inaqat magħna biex aħna noqogħdu miegħu. Jew ngħaddu dawn il-ftit mumenti jekk ta' wara tqarbejn. Nirrikonoxxu l-preżenza tiegħu fina, infaħruh u nirringrazzjawh. Nitolbu. Mulej, inti tmexxi lill-poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna. Fit-tieba tiegħek jieqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li jgħaddu u hekk inħabbirku aktar mill-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem. Bi Kristu Siedna. Kellhom niddedikaw hekk it-tlieta Avamarijiet għaż-żgħażagħ tagħna biex huma wkoll bħal Marija jarfu iwieġbu għas-sejħat li l-mulej jagħmlilhom. Nejjew nitolbu tassew biex ikollna aktar vokazzjonijiet, ministri li juruna il-preżenza ta' Kristu fostna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mill-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bambin. Ħalli nal-biki, għax aħna nidifrin. Ejjew ja anġli mis-sema mija mija, taraw lil-min ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bambin. Ħalli nal-biki, għax aħna nidifrin.